semmejt ukoll dan il-proċess ta' ġdid. Bħala Adrian Dalija, inti tibża mill-bidla? Le, ma nibża xejn mill-bidla, anzi naħseb illi l-unika ċertezza illi hija tajba fl-evoluzzjoni tal-bniedem hija ċertezza tal-bidla. In-natura tinbidel tiġġedded, il-bniedem jinbidel jiġġedded, is-soċjetà tinbidel u tiġġedded. Soċjetà li ma tinbidilx tmut, raħal bil-villaġġ li ma jinbidilx ma jġeddedx imut. Soċjetà anka istituzzjoni li ma tmut. Il-bniedem li ma jinbidilx u l-bniedem qed jinbidel ħin kollu. Fih innifsu anka l-anatomija tal-bniedem, ġifieri fin-natura tal-bniedem, tal-anatomija u tal-moħħ tal-bniedem illi jinbidel, illi jevolvi, illi jimxi għal pass li jmiss. Meta nibdew nitkellmu fuq daw l-ideoloġiji, dak huma xi ħaġa li jilluminaw il-ħsieb. Ġifieri il-mod kif taħseb u what you subscribe to. Bl-ebda mod il-fatt li inti għandek prinċipju valuri illi jkunu ftit iktar konservattivi ma tfisser illi inti kontra l-bidla. Ġifieri jekk jien għandi valur inħadda il-valur tal-ħajja. Ġifieri tirrikonoxxi l-fatt però li inti bħala bexej u bħala persuna iktar forsi appert man-nies mill-predeċessuri tiegħek. Ma nistax law nies ma npoġġix il-kulħadd f'keffa waħda xi minn it's a wide word u predeċessuri. Jiena nista' law nies ma nħobbx niġġudika jiena ma nippreferi li jġudikaw lili. Allura diffiċli biex jien ngħid fuq innifsi. Li nista' ngħid żguru illi jekk tgħid li x'liktar tieni sodisfazzjon x'liktar nopjaċir x'liktar nara li qed jgħinni, nippreferi kieku għandi 10 sigħat nagħmel 10 sigħat nintaqa' man-nies nitkellem, nitgħallem. Però fl-istess ħin ma temmejx li l-konklużjonijiet tar-rapport tal-inkjesta Grant kienu ċari biżżejjed ħanejdu hekk forsi. Kieku kelli nemmen hekk, allura kien ikolli raġun li ngħid illi kien ikun biżżejjed illi jagħti dawk biss lill-Prim Ministru. Ma taħsibx li kienu ċari biżżejjed? Le ma tlebx hekk. Għatlek jekk kienu ċari biżżejjed, jekk kienu ċari biżżejjed. U aħna għadna fil-qorti illi għafini tal-mistoqsijiet relatati mal-Prim Ministru u l-mara tiegħu kienu ċari biżżejjed, allura ma kellux għalfejn l-inkjesta sieħa. Seta taħ dak biss. U kienu kon biżejjed. Għalfejn lill-Prim Ministru, lill-Ministru tal-Ġustizzja, lill-avukat tiegħu, lill-staff tagħhom għax qal probabbilment l-istaff tagħhom għandhom ukoll. Tom, l-inkjesta sħiħa, meta l-konklużjoni hija ċara biżejjed. Konti kritikat għaliex kellek id-diskors li kont għamilt fej ħan ikwota biex il-konċert xtaqt li jaqbżu għal-valuri kristjani kontra t-dida jisu diskors li ħafna nies ħaduh bħala viċin dak tal-lemin estrem ta' Salvini tal-Italja. Però bat ftit wara inti erġajt sort of port lura u għed isma' Malta nabżu l-issir ċentru tal-proċessar tal-immigranti. Qatt imkien illi rrid nagħmel Malta ċentru ta' tal-proċessar tal-immigranti. Assolutament, jien għadt Malta għandha u kont ċar ħafna meta għatta fil-kuntest li għatta. Mhux tal-proċessar tal-immigranti, imma qatt mat li jien irridu jiġu l-immigranti għaw biex niproċessawhom qatt mat tamkien. Illi rrid ikun ċentru fejn aħna naraw is-salvagwardja tal-ħajja. Kont qed nitkellem fil-kuntest ta' sitwazzjoni tat-telfin tal-ħajja fil-Mediterran. Mela Malta għatjien, peress li għazajra, aħna ma nistawx nejnu fl-Ewropa biex neħdu iktar nies. Qatt illi aħna qegħdin 1500 kull kilometru kwadru, it-tieni wieħed l-Olanda 450. L-iktar popolati. Qatt mela x'nistgħu nikkontribwixxu aħna. Qatt bħala ċentru illi jikkoordina is-salvataġġ. Jikkoordina. Inġifieri uffiċini tekniċi, setup, fejn inti tista' tara x'qed jiġri mhux qed jiġri, mhux qed ngħid illi aħna jiġu n-nisa kollha u mbagħad noqogħdu nqasmu huwa assolutament maċċek. Meta jitlu deċiżjonijiet ta' stati qrib tagħna, l-ewwel ħaġa li ngħid pubblikament u għadni kif għadd issa wkoll illi rridu nħarsu l-interess ta' Malta. Mela naħseb illi jkun opportun illi nifhem ukoll x'inhi l-ewwel reazzjoni tal-gvern tagħna
U ma naħsibx li hija diffikultà li nkun nafa, għax sissa l-komunikattiva kienet tajba u ċara u diretta. U jekk dak li ħajproponi l-gvern għax ikollu iktar informazzjoni, iktar riżorsi biex jara l-pożizzjoni ta' Malta xi tkun, jekk jiena nifhem u nara li din hija pożizzjoni favur pajjiżna, jiena nkun minn tal-ewwel li jkolli l-pjaċir li nissapportja. Ġifieri żgur li l-interess nazzjonali versus stati oħrajn. Dan irid isir f'qafas ta' kuntest ta' liġi internazzjonali. X'inti għandek il-liġi li tirregola n-nies, il-liġi tagħna. U mbagħad għandek il-liġi internazzjonali li tirregola l-istati wkoll kif jikkomportaw ruhom l-istati ma' xulxin u fl-Unjoni Ewropea li għandha regoli tagħha wkoll. Ġifieri jiena I'm looking forward li anke nitkellem mal-Prim Ministru biex nifhem eżatt ir-reazzjoni ta' Malta kif nikkalibrawha, minflok naqbad u nitkellem u nixħed qabel, ħalli l-ewwel u qabel kull interess partiġan, letteralment l-ewwel interess ta' Malta, l-ewwel interess tal-Maltin u l-Awġin.